Id-diskussjoni Aging with Pride tefad dawl fuq l-isfidi ta' spiss injorati li affaċċjaw l-anzjani queer fih dan il-komunità LGBTIQ+, u fl-ispirtu tal-appoġġ għal Pride u l-valuri ewlenin tal-inklusività, imħabba u aċċettazzjoni. Il-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista organizza dan l-avveniment blan li jiraw hemm għarfien aktar profond tal-esperjenzi uniċi tal-anzjani queer. Il-President tal-FOIPN Jamie Vella spjega x'sar waqt id-diskussjoni li organizzaw fil-Belt Valletta bħala parti mill-avvenimenti tal-Europride. L-għan ta' din id-diskussjoni huwa li nitfaw dawl fuq l-esperjenzi u l-sfidi ta' persuni LGBTIQ+ ta' età ikbar. F'pajjiż bħal tagħna, b'aging population bħal tagħna, ħassejna li huwa importanti li nippruvaw nifhmu x'inhuma l-isfidi u kif nistgħu nilqgħu għal dawn l-isfidi permezz ta' politika soċjali, permezz ta' tarif u edukazzjoni sabiex dawn il-persuni iħossu li jistgħu jgħixu f'soċjetà illi minkejja l-età tagħhom jew l-orjentazzjoni sesswali tagħhom jew l-identità tal-ġeneru tagħhom jistgħu jilħqu il-miri kollha tagħhom u jgħixu età avvanzata b'dinjità. Il-kelliema Christian u Matthew provdew għarfien komprensiv tal-kwistjonijiet multidimensjonali li joqtu l-anzjanità queer. Christian Vella indirizza l-aspetti kritiċi tal-promozzjoni tad-drittijiet tan-nies LGBTIQ+ u l-politika rigward dan is-suġġett. Vella fil-fatt kiteb it-teżi tiegħu dwar dan is-suġġett. U semma kif hemm bżonn iżjed viżibilità rigward il-persuni queer fis-settur tas-saħħa filwaqt li hemm bżonn li l-politika rigward id-drittijiet tagħhom tissaħħaħ sabiex il-pubbliku jkun aktar informat. Matthew Bartolo tkellem dwar l-oqsma essenzjali tas-saħħa l-benesseri u ddiskuta kif hemm bżonn naġġornaw il-liġijiet antikwati rigward id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ+. Iżda fakkar ukoll kif kien hemm żvilupp trement f'dan is-settur u sostna kif ukoll hemm bżonn jinħoloq spazju ġdid miftuħ sabiex l-anzjani jħossuhom aktar milquha fih dan il-komunità. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-Partit Nazzjonalista permezz tal-FOIPN ippreżenta numru ta' proposti bilan li jiġu indirizzati l-isfidi tal-persuni LGBTIQ+ t'età akbar u ser jibqa' determinat sabiex dawn l-isfidi jingħataw l-attenzjoni u l-importanza meħtieġa.